Borġ, il-kollega tiegħi qegħdin niltaqgħu flimkien magħkom kull nhar Terba'. Dan huwa programm li qed jiġi mxandar ta' diskussjoni minn fuq il-Facebook grazzi għal PM News, Public Media Newsroom. Huwa stazzjon privat, inizjattiva, impenn li temmen fil-libertà tal-espressjoni. U għalhekk nirringrazzja lid-diriġenti ta' dan l-istazzjon biex ngħid hekk ta' Mario u Rita li laqgħuna u tawna din il-possibilità biex jiena qegħdu nvassalhom f'isem il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà nieħu ħsieb li nara li ntellaw dan il-programm u jaqsam id-diskussjoni miegħi nistieden dejjem lil Karmenu Borġ biex inkunu nistgħu niżviluppaw diskussjoni. Dan programm laqgħa ta' dialogu bejnietna. Il-erba' li għaddew iddiskutejna fuq kemm f'dan il-pajjiż jeħtieġ li jkun hawn politika ġdida. Fuq kemm jeħtieġ li dan il-pajjiż nerġgħu mmorru lura sabiex nifhmu kemm neħtieġu li jkollna politika li kapaċi tiddefendi dak li huwa l-iktar medet f'pajjiżna bħalissa. Bħalissa qatt ma kellna żmien f'pajjiżna li fih kellna il-ħajja, il-familja u l-libertà li qegħdin jiġu daqshekk medda quddiem għajnejna. Dik kienet id-diskussjoni tagħna. Però kont għandi f'moħħi nuża l-kelma terremot. Terremot f'Malta ma sarx għal grazza tal-Alla bħalma sar fit-Turkija u parentesi żgħira nieqaf hawn mill-ewwel sabiex insellem lil dawk sħabna Maltin li qegħdin it-Turkija jaħdmu bħala persuni li jaħdmu bħala nies fis-salvataġġ li marru hemmhekk u jagħtu dmirhom biex isalvaw nies li huma midruba. Fl-istess ħin inwedu t-talb tagħna fejn hemm bosta tbatija fit-terremot tat-Turkija. Imma f'Malta ħanerġa' lura d-diskussjoni li kont qed titkellem fuqha kellna terremot politiku. Il-terremot politiku sar meta il-Malta Today ħabbret dan is-survey li fih wera li kwart tal-elettorat Malti, kważi kwart tal-elettorat Malti m'għandux iktar fiduċja fiż-żewġ partiti politiċi Maltin. Huwa terremot politiku illa għaliex fih innifsu meta tgħid kwart tal-popolazzjoni kważi mal-100,000 ruħ. U fosthom l-ikbar grupp huwa żgħażagħ, allura għal min jimpurtah jaħseb fuq dan il-pajjiż, min jimpurtah jistaqsi fejn sejjer dan il-pajjiż. Dak is-survey jinkwieta lil ħafna nies. U fuq dan sa nitkellmu wkoll. Però importanti li nifhmu li il-politika l-ġdida li neħtieġu f'dan il-pajjiż tibda minn kull wieħed u waħda minna. Kull wieħed u waħda minna li jibda jaħseb fuq fejn hija l-problema f'dan il-pajjiż għaliex qed tintelef din il-fiduċja. Għaliex f'dan il-pajjiż wasalna li għandna politika li qed tiġi iddettata minn dik li aħna sejjaħnielha anke l-erba' li għaddew il-kultura tal-mewt. Skużawni, u fuq dan se nkomplu nitkellmu iktar tard f'dan il-programm. Imma huwa importanti. Huwa importanti li nifhmu x'inhu jiġri madwarna. Inċidenti, kważi delitti taħt l-influenza ta' droga. L-għoli tal-ħajja. Il-fatt li żgħażagħ illum il-ġurnata jridu jintrabtu umurhom biex iħallsu appartament. Illum tipprova tmur u tinqeda mis-servizz tas-saħħa u ssib is-servizz li ssib fil-preżent. Iffullar, iddum biex tinqeda. Kien hemm każijiet fejn anke mietet persuna waqt li qed tistenna u kollox spiċċa hekk qisu ma ġara xejn. Kellna każ
fejn ġuvnot miet f'inċident rawwa għal-bini rajnieh jikrolla l-bini qudiem għajnejna u l-Prim Ministru ma jridx li jkun hemm inkjesta pubblika. Dan kollu ma daqqiet fis-sistema politika tagħna li kważi ġelli n-nies ma jkollhomx fiduċja fil-politiċi. Inċidenti ieħor żgħir. Kert Sansone, il-ġurnalist li tagħna spjegazzjoni għaliex kif dan is-survey juri li kwart tal-popolazzjoni, kwart tal-elettorat m'għandux iktar fiduċja. Għalilna fost l-oħrajn li mhuwiex riżultat ta' diskussjoni fuq l-abort, però ma qalinniex għalfejn qegħdin jintilfu x'inhi r-raġuni ta' din l-isfiduċja. Huwa fatt biss li nafu riżultat tas-survey li kwart tal-popolazzjoni, kwart tal-elettorat m'għandux iktar fiduċja. Huwa mdejjaq b'din it-tip ta' politika li qegħdin naraw bħalissa, riżultat tal-establishment politiku taż-żewġ partiti flimkien mal-medja liberali li kontinwament tibellawna dak li jridu jbellawna. Il-poplu Malti huwa mdejjaq. Dak huwa fatt. Però Kert Sansone ma qallinniex iktar. Però mbagħad naraw jiġi intervistat fuq stazzjoni ieħor tat-televiżjoni tal-One. Li fih Kert Sansone fiex inġa biex jikkritika lill-Partit Nazzjonalista li bħala ġurnalist u kull ġurnalist għandu dritt li jagħmel u ma nindaħallux dak ir-rigward. Imma hawnhekk qalilna li m'għandux jaqsam l-abort. Imma fejn ridu Kert Sansone li l-kollega tiegħu ġurnalista tal-One spiċċa jitkellem miegħu fuq kif il-Partit Nazzjonalista qed iġib ruħu dwar l-abort u jikkritika d-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq l-abort. M'iniex qed niddefendi l-Partit Nazzjonalista, imma qed nuri l-inkonsistenza u l-konvenjenza ta' dawn il-ġurnalisti woke liberali li huma favur l-abort. U kważi bdew jgħidu kemm allura l-gvern jagħmel sewwa li jilleġisla għal kulħadd u għax irid jilleġisla għal kulħadd. Allura jaffermaw il-pożizzjoni tal-gvern, jisħu fuq il-pożizzjoni tal-gvern li bil-forsi irid jilleġisla favur l-abort. U għaw tibda tara kif aħna illum il-ġurnata m'għandniex ġurnaliżmu indipendenti. Għandna ġurnaliżmu li huwa mħallas mill-gvern, għandu l-aġenda tal-gvern u għandu l-aġenda fl-aħħar mill-aħħar komuni, għalhekk ngħidlu establishment komuni liberali. Dawk li qegħdin jitfgħu lil dan il-pajjiż f'din il-kultura tal-mewt u għalhekk kif għadt fil-bidu illum il-ġurnata din l-ideoloġija tefet lil dan il-pajjiż f'sitwazzjoni fejn qatt daqs bħal massa għandna l-ħajja, il-familja u l-libertà li hija daqshekk medda. Tfajna l-attenzjoni tagħna l-erba' li għaddew u llum fuq id-dinjità tal-bniedem minn ftit ieħor nkomplu niddiskutu fuq il-ħtieġa li niddefendu d-dinjità tal-bniedem. Darb'oħra se nitkellmu fuq il-libertà. Kemm għandna libertà tal-espressjoni? X'tip ta' libertà għandna? Jien nerġa' nirringrazzja lill-diriġenti ta' dal-istazzjon u dal-istazzjon iġib l-isem PM Public Media għaliex id-diriġenti b'mod volontarju minn flushom qegħdin jipprotestaw kontra l-intħil, kontra l-fatt li m'hawnx media indipendenti billi joffru leħen ta' media indipendenti. U allura huwa importanti li nqumu u nagħmlu reazzjoni. Inqumu nuru li aħna bħala poplu maħniex kuntenti b'din it-tip ta' ideoloġija li qiegħda twassal għal mewt tad-dinjità tal-bniedem. Però u nagħlaq ħalli jkompli Karmelu, dan is-survey kien l-ewwel pass fejn in-nies bis-silenzju tagħhom billi qalu li m'għandhomx fiduċja x'il-mistoqsija dik li kienet which political party would you vote for if an election were to be held tomorrow? Liema partit politiku inti sa tivvota jekk kieku kellu jkun hawn elezzjoni għad. U kwart ta' dan il-poplu ma beżax jgħid jien m'għandix fiduċja fl-ebda partit.
Karmenu l-kelma li. Inkomplu dak li għedna ħaġa rrid nuru s-solidarità tiegħi mad-dirigenti ta' dan l-istazzjon ta' PM News li kif rajna fil-ġranet li għaddew anke daħlu l-qorti qegħdin fil-kawża kontrihom dal-pajjiż bil-libertajiet kollha li jiftaħ li ġab jaqbad jattakkaw jintiemida żewġ ġurnalisti, tim ta' ġurnalisti li huma verament indipendenti. Anki kien hemm xi programmi li saħansitra tneħħa minn fuq Facebook mingħajr ma taw l-ebda raġuni din l-affarijiet qed juru li ma jistax ikun il-libertà tal-ħsieb tiġi soppressa minħabba xi nies li jidrilhom li huma għandhom monopolju fuq x'inhu veru x'inhu mhux. Għalhekk nuru solidarjetà sħiħa ma' dawk il-ġurnalisti ta' veru li b'kuraġġ ifittxu li waslu l-aħbar u mhux joqogħdu jistaħbew wara l-idea ta' ġurnalist biex jissopprimu u jgħinu lill-establishment li għandna f'pajjiżna. Issa fuq is-survey nixtieq insemmi xi punti wkoll l-iktar punt li laqatni apparti li għandek kwart ta' nies qed jgħidu isma' aħna ma nafilux fl-ebda wieħed mill-partiti, ġifieri anke jekk wieħed jara li l-Partit Laburista naqqas il-voti, però l-Partit Nazzjonalista tant qed jera li qed jagħti l-istraġi li għandu fih il-Partit Nazzjonalista tant qed jera li qed jagħti l-istraġi li għandu fih il-Partit Laburista. U din is-sitwazzjoni fejn għandek ishom id-di u d-do wieħed il-ħmar jiġi wara dembu hija sitwazzjoni politika f'Malta. U din is-sitwazzjoni qiegħda toħloq il-fenomenu ta' nies li jgħidu li huma non-voters, illum it-tieni l-akbar partit. Ġo Malta m'għadux il-Partit Nazzjonalista ma l-partit ta' dawk li qalu ma xbajna ddejjaqna u qażistuna u mhux se nivvutaw. U dik huwa sentiment li anke min jivvota jgħidu dan is-sentiment. Anke n-nies attivisti fil-PN u attivisti fil-PL jitkellimt ma' kulħadd, anke dakinhar tal-elezzjoni waqt li ngħadu l-voti. Kien hemm dakinhar fil-counting hall kien hemm min mill-Partit Laburista beda jgerga li xtilfuna u tibda tara l-voti li ġew invalidati kemm inqatt ipinġi fuq il-vot tibda miftuħ tarahom xi ġifieri dan, ġifieri n-nies qed jiġbgħu, sinjuri politiċi, il-poplu tiddejquh. Naf li intom qegħdin tabbużaw mill-paċenzja tiegħu u naf li l-poplu għandhom joqgħod kwiet u jgħidu aħna x'nistgħu nibdlu, ma ħajġi mument meta dik il-bidla ħajkollha ssir. Issa kif ħassir imbagħad il-bambin bisjef. It-tieni ħaġa li laqtitni ħafna hi li dan bidli kollha ġo Malta moderna, liberali, progressiva, eċetera, eċetera. Illi beda l-Gvern Laburista ma anke kienu bdew qabel fi tal-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern u li l-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni kull min kien jew opinjoni kontra dal-kurrenti kienu jgħidu l-ismu okwieta x'issa kellha il-vot iż-żgħażagħ mhux ġej magħna. Iż-żgħażagħ li taw il-vot ta' 16 sena jgħidulhom aħna wkoll mxebbajn bikom u ma jgħidux jivvotaw. Illa ħwija, x'suċċess dak. Malta moderna tajthom il-vot ta' 16 sena għax minn għalikom li żgħażagħ ħadd tixtruhom bid-drinks u bil-parties u żgħażagħ jgħidulhom aħna aktar aqlim minnkom. Ara x'pajjiż dan. Nies qed imexxu dal-pajjiż. U dina d-diskors irid ngħidu għaliex naħseb ħafna nies in-narrattiva, il-mantra, l-imbeċillata li dina smana away forward ta' naċċettaw kollox kull bidla u għalla ħares kun kontra. Għaliex inti u żgħażagħ inkella żgħażagħ nitilfuhom, iż-żgħażagħ ġat liftuhom qalbi, ġat liftuhom. Alright? Mela dan is-survey qed juri din ir-realtà. Provaw dan is-survey jinterpretaw li biex jgħidu li isma' l-kwistjoni tal-abort ma affettwax il-voti. Apparti li mistoqsija ma kienx fuq l-abort, is-survey kien mistoqsija fuq il-min tivvota. U l-min tivvota l-ebda wieħed mill-partiti ma ħareġ tajjeb, u l-ebda wieħed mill-kapijiet politiċi tal-partiti la Roberta Bela u laqqas Bernard Gregg. Għaliex veru wieħed qed jegħreq, imma l-ieħor qed jixxabbat. U din ir-realtà, issa jekk ħadd komplu tgħaddu żmien, ħallilkom sinjuri trolls u affarijiet oħrajn toqgħodu tgergru tgħidu tparlaw u toqgħodu tifqgħu il-Facebook u tagħmlu comments biex turu li għandkom massa ħafna drabi l-bambin bisjef minn intkom Alla jberibkom, verament Alla jberibkom, għax nisbħalkom jiena ma jnexxilix il-muħtiej ma jwassalx illi nagħlaq għajnejja u tant inkun għami wara l-partit tiegħi, tant li kont ma' partit u tlaqtu u naqgħod ma' partit ieħor, għax jiena bniedem liberu.
U din il-problema ta'kom, sinjuri li minna li kom li d-dinja ħadiqa fuq il-partit ta'kom, ta' żewġ naħat ta' mux ta' naħwada. Il-nis illum qed jindunaw. U jekk hemm verament, jekk il-bidla tibda mill-ftit u tibda mill-ħsieb. U da' survey dak li tindika il-bidu ta' bidla. Da' survey tindika il-bidu ta' bidla. Jekk ħad toqgħodu tilagħbu bil-fatti u għaliex dana imkien ma staqsejtu fuq l-abort, mela intom qegħdin tqalqu bin-nies. Imma żgur li hemm min iddejjaq bid-deċiżjoni ta' Roberta Bela li jaqbad jimbutta din l-aġenda minkejja ma kienx fil-programm elettorali. Żgur li hemm min qed jiddejjaq illi minħabba lobby jew tnej spiċċaw ħajġekjati daw u jitru liġijiet li huma ma vvotawx għalihom, mela ċ-ċittadin mhux imsejħ fl-elezzjoni biex jivvota, mela d-demokrazija hija biss biex noleġġu il-dawn in-nies tant huma bravi li ma jagħtux każ il-minu taħtom. Mhux se nitkellem fuq il-Partit naħseb il-Partit Nazzjonalista nqas nistgħu nitkellmu għaliex ir-riżultat jitkellem waħdu. Partit Nazzjonalista wasallek iż-żmien li tiddeċiedi. L-istess, il-bażi elettorali tiegħek ma tistax tibqa' tinsulta, qiegħda titilqek u tgħidlek isma' ħabib. Jiena ħadd paċenzja biss bik. Inti l-oppożizzjoni, inti l-sinjuri tal-oppożizzjoni, intom oppożizzjoni jew inkella oppożizzjoni biex tas-supporters tagħkom stess. Iż-żewġ partiti qegħdin literalment jinsultaw in-nies. Però l-poplu qed juhu l-isma' ma jinteressanix aħna maħniex għomja. Naħseb dan l-bidu ta' bidla. Però Fadal, għaliex il-poplu mhux qed jara toroq miftuħin, qed jara toroq magħluqin. Imma taqtawx qalbkom. Missierietna kellhom problemi kbar fil-ħajja. Iffaċċjaw minn kollox. Gwerer, ġuħ, taqtawx qalbhom, kieku maħniex aħna hawnhekk. U hekk ħanagħmlu, il-qudiem ħansibu soluzzjoni tal dawn il-problemi. U hawnhekk tidħol il-punt li forsi ħanaqbdu il-diskors tal-lum. Għaliex waħda mill-ikbar elementi li batew daw is-snin kollha tal-liberalizzazzjoni tas-soċjetà tagħna hija l-ewwel ħaġa ironija tkellmu fuq liberalizzazzjoni tas-soċjetà tagħna u mbagħad tispiċċa tmurlek il-libertà, mbagħad naraw il-ġurnalisti jiġu mtelejn il-qorti, mbagħad naraw in-nies li għax qalu opinjoni jitilgħu il-qorti. Dik mela din liberalizzazzjoni kemm ħadhom u tgħaddu żmien bin-nies. Imma waħda mill-affarijiet li teffettwa li rajna hija l-djufija tad-dinjità umana. Fejn id-dinjità tal-bniedem? U naħseb jiena hawnhekk huwa diskors li ħanaqbdu llejla għaliex id-dinjità tal-bniedem. Għaliex iktar ma' soċjetà suppost ġiet liberalizzat iktar id-dinjità spiċċat. U għaliex il-politiċi ħajbqgħu jgħaddu żmien bina u jgħidulna li dan l-aqwa żmien fejn drittijiet tal-bniedem meta kif qed naraw in-nies issa qed jindunaw. Jiena m'għandix profeta, ma nafx ma jistaġġel fil-futur, Alla biss jaf x'inhu. Ma li qed nara jiena hu li aktar nies ħajstempħu, ħajftu għajnejhom u ħajndunaw. Kif hemm dik l-istorja tal-imperatur li ħareġ jimxi għajwien u kulħadd kien jibża jgħidlu li kien bla ħwejjeġ u kulħadd jgħidlu kemm għandek il-biss sabiħ. U mbagħad kien hemm dak it-tifel xkejn kienu qalu għall-imperatur għajwien kulħadd beda jitħaq bih. Hekk ħajjiġri. Wieħed minn kull erba' ġejjed jiftħu għajnejhom. Plus dawk li qed jgħidu isma' ħana nivvutaw partiti żgħar li f'dak is-survey qed juri persentaġġ. Li hemm persentaġġ qed jgħidu isma' aħna nivvutaw partiti żgħar ukoll. Ġifieri hemm persentaġġ mhux ħażin. Nistidinkom taqraw sew dan is-survey u tixtarruh. Għaliex hemm ħafna xi wieħed jaħseb. Bħalma miktub f'da survey hekk l-istess bħal hekk ħajjiġri. Dawk il-kwart għat jiġu nofs, u mbagħad taraw x'se tagħmlu. Għaliex il-fiduċja tal-poplu tkun mitliftuha. Grazzi Carmenu. Carmenu qal kelma li jekk kienet sabiħa, il-ħsieb. Aħna b'dawn il-programmi dan li qegħdin nippruvaw nagħmlu. Li naħsbu magħkom, niddjalogaw magħkom, ma nixtiequkom li intom tkomplu fuq dan il-ħsieb. Titkellmu, taħsbu. Nistedinkom mhux bil-fors taqblu magħna, qas irridukom bil-fors taqblu fuq kull ħaġa li qegħdin ngħidu, imma almenu komplu waħsbu. L-ewwel li rridu nagħmlu huwa li naħsbu. Wara li naħsbu nippruvaw nifhmu l-problema x'inhi. Imma nippruvaw nifhmu l-problema minn fejn ġejja.
Kif naċċettaw li għandna problema, nifhmu minn fejn ġejja, nifhmu li x'inhi, imbagħad nippruvaw insibu s-soluzzjoni għalija. Jiena ftit ta' ġranet ilu ktibt ittra miftuħa liż-żgħażagħ biex dawn iż-żgħażagħ jieħdu f'idejhom hekk l-interess f'dan il-pajjiż. Però meta wieħed jifhem li żgħażagħ minn 16 sa 35 sena bid-droga li tajnijhom bil-liberalizzazzjoni tal-ħaxixa kollha li taħ dan il-gvern li dawn iż-żgħażagħ xorta waħda 38.7% dawn m'għandhomx interess li jivvotaw. Żgħażagħ minn 16 sal-35 sena. U żgħażagħ jew nkellissa ftit iktar milli żgħażagħ minn 36 sa 50 sena 37.3 li wkoll m'għandhomx interess li jivvotaw. Din hija l-ġenerazzjoni l-ġdida Maltija. Il-ġenerazzjoni l-ġdida Maltija qiegħda tgħid jien m'għandix interess. U ejjew ħalli nkomplu d-diskussjoni tagħna fuq dan il-ħsieb. Jeħtieġ li niddefendu id-dinjità tal-bniedem. Għaliex aħna nemmnu li dak ir-riżultat f'dak is-survey huwa riżultat ta' politika immexxija minn ideoloġija liberali li warbet għal kollox il-valuri, neħħiet il-valuri tradizzjonali, valuri morali, valuri umani li fuq kollox ukoll huma valuri nsara u meta tneħħaw dawk il-valuri, neħħaw dawk l-ideoloġiji, mbagħad daħlet ideoloġiji oħra, il-flus. Il-politika saret ir-reliġjon u r-reliġjon saret kultura. Imma llum l-alla ta' din il-politika huma l-flus. U m'għadux iktar il-bniedem għax fejn jirabaħ il-flus. Alla tal-flus il-bniedem ġa ma jiswa xejn. Iltaqgħu magħna minn hawn ftit sekondi oħra u nkomplu d-diskussjoni flimkien. Nerġa' nilqakom għat-tieni parti ta' dan il-programm u se nkunu qegħdin nitkellmu kontinwazzjoni tad-diskussjoni tagħna, l-bażi tad-diskussjoni hija dokument ta' sfijiet Taljani li le għall-kultura tal-mewt iddettata minn ideoloġiji u interessi ekonomiċi. Hekk qed jiġri wkoll Malta. Malta għandna interessi ideoloġiċi, politiċi u interessi ekonomiċi li qegħdin jiddettawna l-kultura tal-mewt. U ħanispjegaw din il-kultura tal-mewt. Irid nixbet l-attenzjoni imma. U jiena ktibt ftit ilu, ktibt artiklu fuq il-Facebook u wkoll il-blog ta' Simon Merċieqa li minn hawnhekk insellemlu nirringrazzjah ukoll għax bħad dirigenti ta' dan l-istazzjon jemmen ukoll fil-libertà u l-espressjoni tal-libertà tal-espressjoni u tal-kelma. U għaliex jemmen li f'dan il-pajjiż għandna ġurnaliżmu li huwa dittatur fuq il-ħsieb liberali li ma jħallix li l-poplu tagħna jaħseb, allura qed jipprova jagħti alternattiva ta' aħbarijiet oħra minn fuq il-Facebook, minn fuq il-paġna tiegħu sabiex il-poplu iwassallu l-aħbar. Però jiena għamilt kumment għaliex il-Viċi Prim Ministru ftit ta' ġranet ilu bħala Ministru tas-Saħħa beda konsultazzjoni pubblika wkoll fuq il-palliative care, fuq il-kura paljattiva tal-nies li jkunu qegħdin jimirdu bil-kanser. U hija xi ħaġa sabiħa ta' min ifaħħar. Ma rridu nawguraw minn hawnhekk li din il-konsultazzjoni pubblika il-ħsieb tagħha ikun li naraw li anke f'dak l-istadju daqshekk ta' tbatija
il-ħajja tibqa' valur ewlieni, tibqa' l-primat ta' xirridu insalvaw. U mhux nispiċċaw ngħidu li għaliex it-tarbija noqtluha u niċċettaw li noqtluha laqas insejħula tarbija fil-ġuf imma ngħidulha fetu bl-iskuża li m'hemmx raġuni. L-embrijun neqirduh għaliex huwa embrijun m'hemmx raġuni. Neqirduh għax missa twaġġa. Il-fetu neqirduh għax m'hemmx tbatija. U bl-istess mod ikun hawn min jirraġuna. U nispera li ma jkunx hawn min jirraġuna hekk. U nisperaw ukoll li din il-konsultazzjoni pubblika ma bdietx bil-ħsieb li l-karrottu ewlieni tagħha fl-aħħar ikun li xi ħadd joħroġ bl-idea tal-ewtanasja. U l-bieraħ kellna l-problema tal-abbort u l-ewtanasja qiegħda wara l-bieb u sa tkun riżultat ta' xi proposta ta' xi ħadd, riżultat ta' din il-konsultazzjoni pubblika. U allura minn hawn qegħdin nilqgħu minn issa. U nawguraw li jkollna suċċess f'din il-konsultazzjoni pubblika. Imma kif qegħdin ikollna miktubaw ejjew ma nwedux il-mewt bħala soluzzjoni anka għal min qed ibati f'dak l-istadju tal-kanser, għaliex għall-abbort jista' jkun hawn min jgħid le għas-sentiment favur it-tarbija fil-ġuf. Imma meta tara bniedem qiegħed ibati, faċli li jkollna min jgħid imma mdaqshekk tbatija ejjew nofru l-mewt bħala soluzzjoni ta' dik id-tbatija. U ħbib tiegħi hawn niftħu mill-ewwel id-diskussjoni. Din hi l-kultura tal-mewt. Il-kultura tal-mewt hi eżitt żgħażagħ. It-tagħlim li qegħdin tirċievu intom bħalissa tru anke l-midja tagħna. Li lilkom qed tgħidilkom il-bniedem sa fejn huwa bniedem u sakemm jibqa' bniedem. Qed tgħidilkom li d-dinja il-bniedem meta jgħaddi żmien produttiv tiegħu għandha xi xtwarbu għax ta' ma jibqax produttiv ħajispiċċa spiża fuq id-dinja allura m'għandix iktar bżonnu. Però tinsawx li dak li qegħdin titgħallmu lid-dinja x'inhi tgħid huma nies li qegħdin jgħidu x'qegħdin titgħallmu intom. Però għandna min qed jgħallimkom kif lill-bniedem niżnaturawh mill-umanità tiegħu, mid-dinjità tiegħu. U allura għandna soċjetà fejn qegħdin naraw politika li qed berrem f'moħħna d-diżumanizzazzjoni. Qiegħda terrinna il-ħsieb fuq id-dinjità tiegħi u tiegħek. Id-dinjità ta' dawk kollha li mietu bit-terremot. Id-dinjità ta' dawk kollha li qegħdin jisfaw vittmi tal-gwerra. Id-dinjità ta' dawk li qegħdin jisfaw vittmi ta' traċedji li naraw f'dan il-pajjiż. Id-dinjità ta' dawn iż-żgħażagħ li qegħdin jaqtaw qalbhom mill-ġejjieni anke ta' dan il-pajjiż u jridu jistudjaw imbagħad jitilqu f'pajjiż ieħor ma jibqgħux f'Malta. Id-dinjità tat-tarbija fil-ġuf li bħala soluzzjoni għal problemi tal-ġenituri għax forsi ma ġietx f'ħina, forsi għax il-ġenituri ma jistgħux ilaħqu mal-ispiża. Allura il-loġika ta' din il-politika liberali toffri l-mewt. Ħbib tiegħi, dan hu dwejjaq li qed inisser f'dan iż-żgħażagħ tagħna il-politika illiberalizzat il-ħaxixa biex minn għalija tixtri l-voti taż-żgħażagħ ta' 16 sena l fuq. U r-risposta taż-żgħażagħ tagħna fil-waqt li Malta mifquha bil-ħaxixa u kien hawn min qalilna l-ewwel li tibda b'joint. Imbagħad tkompli għal sustanzi ferm iktar tqal. Ma ħbib tiegħi, iż-żgħażagħ ma qalulhomx grazzi lill-politiċi. U allura ejjew nieħdu dan il-mument fejn nibdew nifhmu din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fija. Carmena. Tajjeb, ħa ngħidlek. Darba hekk it-tieb magħruf. Għaz naħseb ħafna minnkom smajtu bih, George Orwell. Kien kiteb romanz jismu Animal Farm fuq grupp ta' annimali ġo razzett li jagħmlu evoluzzjoni, jkeċċu lill-bidwi u jħolqu repubblika tal-annimali. Però l-iktar annimali intelligenti jkunu l-ħnieżer li jibdew jiddominaw l-annimali l-oħrajn. U iktar jgħaddi żmien tant jibdew isiru jixbħu lill-bnedmin li l-romanz ta' George Orwell spiċċa
illi jiltaqgħu l-bnedmin, il-sidien tal-irċiset tal-madwar u s-sidien tal-razzet tal-annimali, tal-animal farm, u hemmhekk huma jinnegozjaw x'se jagħmlu bl-annimali tal-razzett, l-annimali jħarsu bejn il-bnedmin u l-knieżel u jibdew jaraw li ma kienx hemm differenza bejniethom. U din hija l-istorja naħseb attwali tal-politika Maltija. In-nies mhux qed jaraw differenza. Issa, fuq id-dinjità. L-ebda partit, kulħadd jitkellem fuq id-dinjità as-saġġ. Ftit li xejn. Nużawha biss għal skopijiet tagħna. Ħa ngħidu hekk, id-dinjità tal-bniedem fejn qiegħda? Qiegħda f'dawk li biex inkomplu mmexxu ekonomija mibnija fuq kapital bla ruħ qegħdin nimportawhom minn barra minn Malta, kundizzjonijiet u pagi u bambin biss jaf biex. Dik id-dinjità tal-bniedem. Id-dinjità tal-bniedem allura qiegħda b'Malta tal-lum b'dan l-ambjent li qed neqerduh ta' madwarna u n-nies m'għandhomx fejn jiċċaqalqu aktar. Dik id-dinjità. Se bjedu nsemma l-eutanasja, tajjeb nsemmu punt fuq l-eutanasja, x'forsi l-eutanasja tista' tidher xi ħaġa li tgħidha miskien tibgħati, imma pajjiżi bħall-Olanda u l-Belġju sa ftit ta' żmien ilu għall-bidu bdew l-eutanasja b'każijiet li huma eċċezzjonali għandu hekk li jkun ħajmu żgur. Imma llum il-ġurnata anke jekk wieħed għandu depressjoni jista' jitlob l-eutanasja. U kellek każijiet traġiċi ta' tfajliet u ġuventu 16-17 sena illi nataw l-eutanasja. Kif tista' titkellem, skużawni? Kif tista' titkellem fuq dinjità ta' bniedem illi għax ħass depress tinkoraġġih jagħmel is-suċidju. U fil-fjur ta' ħajtu. U l-istess kulħadd ġodda. Mela, meta nitkellmu fuq dinjità tal-bniedem, irridu li l-bniedem jibqa' bniedem, il-politika tibqa' iddur mal-bniedem, iċ-ċentru tal-politika tkun il-bniedem. Iċ-ċentru ta' kull azzjoni tkun il-familja. Kif nistgħu nitkellmu fuq dinjità tal-bniedem meta liġiet favur il-familja, anzi mhux liġiet, azzjonijiet li jsiru fil-pajjiż huma kontra l-familja. Kif għax biss issa tibni familja llum il-ġurnata għax biex anki kemm hawn żgħażagħ inkwetati għax iridu jibnu familja u bid-djar li hawn biex ikollhom dar suwiet in-nies saret impossibbli. Kif nistgħu nitkellmu fuq id-dinjità tal-bniedem meta l-istess il-pagi bil-kemm qed jogħlew u bil-kemm tista' tlaħaq mal-ħajja. Tgħidu li ma daf jiemu semgħu ħarġ dak il-gvern jew fl-ieħor. Kif qed minn qabel jiena llum il-ġurnata l-istorja qisha tenewwa l-farm, il-knieża u l-bnedmin iħallsu lejn xulxin u l-annimali tal-madwar ma jafux id-differenza bejn wieħed u l-ieħor. U bekk qegħdin f'din is-sitwazzjoni aħna u Malta. Bekk qegħdin f'din is-sitwazzjoni. Il-poplu Malti issa qed iħares u qed jara qed jgħid imma x'se nagħmel? X'se nagħmel? X'inhi s-soluzzjoni? Issa s-soluzzjoni li tinsab fil-poplu. Xtaqt ukoll insemmi punt importanti ħafna. Silvija Edwin semma il-vjolenza. U jiena vjolenza ma jsirx biss vjolenza diretta, ma anke indiretta, vjolenza ta' kien żagħżugħ li waqal fuqu u għammu qiegħda tipprova tiltaqa' mal-Prim Ministru dan kollu rajna dan il-ġranet u donnu jisu xejn mhu xejn. Dik hija ħadd vjolenza, volja mhux diretta. Dawk in-nies li rajna jinqatlu dan l-aħħar dik it-tfajla torka li ġiet maqtula minn dik il-persuna li qalet tidher fl-aħbarijiet. L-iktar raġuni qalet ġi bażikament l-eks tfajla tiegħu qal jiena ħammur ħannidher fl-aħbarijiet għax jiena dejjem nkun psikopatiku. Ma nafx qatel persuna. Dan kollox juri li d-dinjità tal-bniedem illum saret xejn. Il-qtil li rajna, il-qtil ta' id-delitt li sar ħdejlem kas tax-xuriji tal-ġimgħat ilu. U numru oħrajn atti ta' vjolenza li rajna l-belt li forsi ma qatlux huma weġġgħu in-nies. Xuri li s-soċjetà tagħna dieħla f'dik li jgħidu l-astasis, jiġifieri f'sitwazzjoni li mhijiex f'postha.
U allura jekk iridu nerġgħu nibnu lura l-valuri tagħna, iridu l-ewwel ma nieħdu ħsieb id-dinjità umana. Iridu ninsistu li jkun hawn politika li ddur mal-bniedem. Soċjetà li tieħu ħsieb il-dawk li huma fit-tuf tagħha. Skużawni, imma fuq kollox soċjetà li tagħti valur. Spiċċa żmien li irid jispiċċa żmien li Alla tagħna jkun il-flus. Il-ġid tad-dinja ma jfissirx li huwa għax wieħed għandu l-flus huwa tajjeb. Ma jfissirx huma valur assolut, il-ħajja hija valur ogħla. U meta nitkellem fuq il-ħajja nixtieq ukoll nagħmel appell sabiex bħala soċjetà ngħinu anke fil-mument li għaddejja d-dinja minnu speċjalment pajjiżi bħal Turkija u s-Sirja u nikkontribwixxu biex ngħinu. Da kollu jista' juri aħna bħala poplu nistgħu nerġgħu niskopru l-idea ta' dinjità umana. Indur immedjatament għal dan id-dokument li qegħdin nużaw bħala bażi tad-diskussjoni. U nikkwota. Nedukaw ġenerazzjonijiet il-ġodda lejn il-gratitudni għal ħajja li rċivew u lejn l-impenn li jħarsuha bożz. Sew fihom u f'oħrajn. U dik hija kif għedna l-erba li għaddew it-terms of reference tagħna. Dak li nixtiequ anke żgħażagħ ikunu konvinti minnhom. Il-konvinzjoni li huma ikunu jarfu, ikunu grati għal ħajja, ikunu grati wkoll għal lozza sew fihom u l-oħrajn. U għaliex fihom u l-oħrajn. Għaliex propju s-soċjetà tal-lum din il-kultura tal-mewt li tipprova tneħħilek il-valur tiegħek bħala bniedem. Iġġielek biss taħseb kif the end justifies the means. L-importanti li tasal u kif ma jimpurtax. U allura il-gwerra tispiċċa ta' kull persuna, gwerra għall-individwaliżmu tiegħu. Gwerra fl-egoizmu tiegħu. Jien fl-ittra li ktibt li żgħażagħ hekk miftuħa sejjaħtilha. Intom żgħażagħ li qegħdin tiġu malma tiggradwaw fid-degree tal-individwaliżmu, tal-egoizmu, taħsbu fikom infuskom biss. Din li qed tallimkom din is-soċjetà bħalissa. L-importanti li taslu, il-kif ma jimpurtax u dak li qed jiġrilna, kulħadd qiegħed f'tellieqa l-importanti li jasal, il-kif ma jimpurtax the end justifies the means, dak kull liberalizmu ta' kif ix-xejn mhu xejn, fejn il-gideb ma għadux ħażin, is-serq ma għadux ħażin u kważi tispiċċa d-dinja tgħidlek baħnan jekk ma tisrax, baħnan jekk ma tagħmilx korruzzjoni. U allura f'din is-sitwazzjoni il-bniedem qed jispiċċa żvalutat għal oġġett. U allura is-sens ta' komunità qed jinqered. Is-sens ta' solidarjetà li wieħed jħossib il-ieħor qed jiġi fix-xejn. Is-sens ta' libertà u li l-ġurnalist jagħtik l-informazzjoni sinċiera qiegħda tinqered għax il-ġurnalist mixtri. Għax il-ġurnalist illum il-ġurnata għandu aġenda li xi ħadd qed jipprova jixtrih biex ibieħ din l-aġenda. Għax kollox sar flus. U inti vittma ta' dik l-aġenda li qed tiġi mibjuwa lilek daqs li kieku hija verità. Dak il-politiku jgħid kelma u l-ġurnalisti jgħidlu prosit. Dak il-politiku favur l-abort u l-ġurnalisti faħru. Jew inkella dak il-politiku ma jistax jgħid li mhuwiex favur l-abort għax inkella ma jkollux dak il-ġurnalist li jfaħru fil-gazzetti tiegħu. U għandna każijiet li qegħdin jiġru hekk f'Malta u fl-Ewropa fejn għandna min qed jirrappreżentana fl-Ewropa imma huwa vittma tal-ġurnalisti li għax iridhom ifaħruh u jiġi jridhom biex juruh, allura ikollhom jgħidu li huma favur l-abort.
U tibda tara kif dan iċ-ċirku vizzjuż jispiċċa jiffavorixxi il-mewt, jispiċċa jiffavorixxi fil-kwistjoni tal-ambjent the uglification of Malta. Il-qerda tal-ambjent Malti li minħabba l-flus, il-kilba l-flus, ara llum il-ġurnata fiex wasalna. Mhux tab xejn li llum il-ġurnata koppja żgħażagħ jekk iridu jixtru appartament iridu jaraw kif jissalbu l-kumplament ta' omorhom. Din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha. Il-kultura, l-ekonomija, il-mediċina, l-ambjent, l-edukazzjoni huma kollha kemm huma vittmi ta' din il-kultura li twassal biex lilek tiskoraġġik taħseb fl-oħrajn. Iġġielek biss taħseb fik innifsek u tġib ruħek ta' annimal. L-importanti li tasal int u ma jimpurtakx fl-oħrajn. U dan ix-xejn mhu xejn qed iġib fix-xejn din id-dinjità umana. Din id-dinjità li meta wieħed jibda jinduna fiex qegħdin naslu. Din it-tip ta' ideoloġija biex taħkem iktar fuqna, biex tkun tista' tagħmel li trid fina, taqridilna anka il-sens ta' fidi tagħna falla l-imbierek li ħalaqna. Taqridilna fina dan il-ħsieb li aħna bnedmin mhux annimali. Iġġiebna skjavi tal-pornografija, ġibna skjavi ta' dipendenzi differenti li aħna ma nistgħux ngħaddu minnhom. U tara ħajjitna kif qed tiġi maħkuma. U quddiem dan imma rridu nagħmlu kuraġġ. Rridu nagħmlu kuraġġ sabiex aħna ma nibqgħux iktar ngħidu iva għall-kultura tal-mewt, imma rridu ngħidu iva għall-kultura tal-ħajja. Almenu nkunu qegħdin naslu għall-konklużjoni tagħna. Nixtieq nagħlaq l-aħħar il-parti tiegħi. Nitkellem fuq ġew semmejna żgħażagħ. Kif fejna hawn Malta għenjom iż-żgħażagħ kif semmejna fil-bidu huma l-inqas li lester jivvutaw, imma iż-żgħażagħ għandhom xi ħaġa li aħna l-kbar m'għandniex, għandhom iż-żmien. U jidher ċari li ż-żgħażagħ jistgħu jbidlu d-direzzjoni aktar minn nistgħu nbidluha aħna. Jidher ċari li minkejja d-difetti u minkejja d-gergir tagħna l-kbar li ngħidu kemm iż-żgħażagħ illum il-ġurnata hekk u hekk, fil-verità jidher li ż-żgħażagħ huma dawk li jistgħu jbidlu s-sitwazzjoni. U dan qed ngħidu għaliex għal ħafna snin hawn Malta dejjem irraġunajna l-affarijiet bil-lenti politika ta' żewġ partiti tribali kif ukoll mill-lenti parrokjali, ġifieri tagħna aħjar minn tagħkom. U jidher li donnu żgħażagħ il-ħaġa joħorġu minnu. U bil-kien diffikultajiet kollha jista' jkun li żgħażagħ jkunu dawk li ħajatu jipplażmaw jagħtu nifs ġdid lis-soċjetà Maltija, imma żmien tridu toħduh f'idejkom għaż iż-żgħażagħ. Id-destin irid ikun tagħkom, id-destin ikun f'idejkom. Tibqgħux maqbudin ma' żewġ toroq, ma' żewġ pożizzjonijiet, qabdu t-tielet waħda li ma tiddependi mill-ebda waħda minn dawk il-pożizzjonijiet. Tibqgħux maqbudin ma' dawn l-elementi antikaljati illi ġabuna fejn ġabuna, imma ħarsu fil-futur. Tkellimna fuq id-dinjità umana. Intom tistgħu tiddefendu d-dinjità umana. Intom iż-żgħażagħ tistgħu lil din is-soċjetà Maltija tgħidula hawnhi l-umanità. U tħallux dan il-ħafna tikketti li qegħdin jitfgħu fuqhom. Ħafna drabi li jiġri illi dak li ħafna nies tampari aħna li probabbilment ġibniekom din il-kriżi. In-nies ta' tampari dak li xtaqgħu jagħmlu f'żagħżithom jippruvaw jabbuh fuqkom u intom tiġu tidru li intkom bla moħħ u bla interess. Iż-żgħażagħ u huhom lin-nies tal-età tiegħi. U huhom lill-ġenerazzjoni tagħna illi intom kapaċi taqbżu lilna f'dak li huma valuri, f'dak li huwa dedikazzjoni, dik li sagrifiċċju għas-soċjetà għal ta' madwarkom. Jiena qed nappellalkom iż-żgħażagħ tibqgħux tħallu l-ħadd ieħor jinqeda bikom u hu minn intom. U jiena konvinti li intom iż-żgħażagħ
intom iż-żgħażagħ ħafna aqwa mill-ġenerazzjoni tagħna. U għad tkunu jekk tagħmlu moħħkom hemm u jekk turu determinazzjoni l-aqwa ġenerazzjoni li qatt kellu dan pajjiż. U issa huwa żmien. Issa ħajkun is-sija tagħkom, issa tkun il-mument tagħkom. Dan hu l-appell li qed nagħmlilkom. Inkompli ma' Karmenu u ħanieħu l-okkażjoni naqra littra miftuħa li ktibt liż-żgħażagħ fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħajja. Eżiż żgħażagħ. Għaddaqs f'dawn iż-żminijiet f'pajjiżna ma kellna il-ħajja, l-familja u l-libertà medda. Ħajjitkom, it-tama tagħkom, fil-ġejjieni tagħkom stess qed tkun medda. Isserħux raskom tgħidu nitilqu minn dan il-pajjiż għal pajjiż ieħor. Isserħux raskom taħsbu li biex tirnexxu għandkom biss taħsbu għal raskom fikom infuskom biss. Eżiż żgħażagħ. Is-soċjetà tagħkom qed tippreparakom għal ġejjieni billi ssawwer fikom karattru individwalist, egoist. Qed tippreparakom kif taslu intom u ma jkunx jimpurtakom minn ta' madwarkom. Is-soċjetà qed tippreparakom temnu falla tal-flus, tal-ġid, kultura li fija temnu li tistgħu tagħmlu li tridu b'ġisimkom. Da kollu jidher sabiħ, eċċitanti, iżda da kollu huwa fejk. Il-politiċi liberali qed jużawkom u wara jarmukom. Intom tridu tkunu li tintebħu li da kollu huwa sfruttament ta' soċjetà li fija l-bniedem qed jintuża u jintrema mill-poter ħakkien fisem il-flus, il-ġid, id-droga, is-sess bla razan, iżda da kollu ma jfissirx kontentizza, għena u fulfillment tal-ħajja. Ummu għejdu lil din is-soċjetà marida bl-indifferenza, bl-egoizmu, bis-solitudni, bl-isfruttament tal-persuna. Ummu għejdu aħna żgħażagħ, Maltin u għawċin jixir ilna ġejjieni dinjetuż, ġejjieni mimli tama, jixir ilna politiċi autentiċi li jemnu fil-bniedem u mhux jużaw il-bniedem. Ummu eżiż żgħażagħ u skomodaw lis-soċjetà li trid taljenakom u spidaw lil din is-soċjetà u l-politiċi tagħna li intom tridu tieħdu rajkom f'idejkom u ma tridux aktar politika ta' sfruttament. Eżiż, nitlobkom emnu fid-dinjetà ta' kull bniedem, fid-dinjetà tagħkom stess. Għatu t-tama lilkom infuskom u lill-poplu tagħkom. Irrebellaw kontra dan il-keos morali u soċjali. Irrebellaw kontra l-ħakma li qed toħloq sfiduċja fil-ġejjieni ta' pajjiżkom. Irrebellaw kontra l-ugwaljanza finta li tfisser biss uniformità. Tkunux parti minn din is-soċjetà hekk qarrieqa, marida. Umu u uru li din is-soċjetà li intom protagonisti fil-bini tal-ġejjieni. Flimkien kapaċi nagħmlu bidla, flimkien kapaċi nofru tama. Emnu eżiż żgħażagħ li tistgħu tagħmlu bidla, differenza. Emnu li l-ħajja hija sabiħa u tistgħu tagħmluha isba'. Għatu lilkom infuskom għal ġid tal-oħrajn u da kollu għaliex flimkien tridu ħajja isba' aktar dinjituża u għertit li tgħixha li wieħed jgħixha to the full fil-milja tagħha. Grazzi.